Tard il-ġimgħa filgħaxija fi stqarrija Lena Malta ħabbret li l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara għaddiet f'idejha. Skont Lena Malta t-testijiet fuq il-Power Station tlestew b'suċċess. Il-BWSC taw biss garanzija ta' 12-il xahar fuq il-Power Station il-ġdida kif ikkonfermat Lena Malta fi stqarrija. Lena Malta qalet li mill-ġimgħa filgħaxija stess se tixel uħud mill-magni tal-Power Station ta' Dellimara waqt li l-Power Station tal-Marsa se tintefa' b'effett mis-Sibt. Il-kelliem ewlieni laburista l-Enerġija u r-Riżorsi Joe Mizzi qal ma' One News li l-estensjoni tal-BWSC qed tgħaddi għand Lena Malta minkejja ma sarux testijiet kif suppost. Suppost kellu jsir test ieħor ta' 30 ġurnata mill-bidu biex jaraw l-affarijiet jiffunzjonaw sew għax jidher ċarli hemm il-problemi hemmhekk. Imma Lena Malta aċċettat dak, ra tfisser li Lena Malta se taċċetta Power Station li ma sarx it-testijiet kif kellhom isiru u se jkollna konsegwenzi qudiem li se jkollu ħalles għalihom il-poplu Malti wawċi. Minkejja li Lena Malta qalet li ħsarat riċenti tal-aħħar sigħat saru minħabba turbina li kienet intbagħtet diġà fir-Renju Unit għax ma kinitx qed topera sew, Joe Mizzi jgħid li fil-verità hemm problemi oħra fl-estensjoni tal-BWSC li kawża tagħhom it-turbina ma baqgħetx taħdem. Minkejja dan iżda it-testijiet mill-Lena Malta saru biss fuq it-turbina. L-estensjoni tal-BWSC suppost kellha tgħaddi f'idejn Lena Malta lejn l-aħħar ta' Settembru. Dan iżda ma ġarax minħabba ħsarat kbar li żviluppaw fil-bidu ta' Ottubru u anki fil-ġimgħat ta' wara.